Kollox lest tal-iskeda l-ġdida ta' Net Television illi se tibda minn nhar it-tnejn b'selezzjoni varjata ta' programmi. Dan wara li Net Television għat-tieni darba ġie konfermat bħala l-aktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna, konferma ċara tal-ħidma kontinwa ta' dan l-istazzjon u d-determinazzjoni tal-ħaddiema u l-volontira kollha sabiex iwasslu fid-djar tan-nies l-aktar ġrajiet importanti f'pajjiżna flimkien ma' programmi ta' divertiment. Fuq Net Television mit-2 sal-ġimgħa, Stephanie Kirkop se twassal il-programm bejnietna fis-sija u 5 ta' wara nofsinhar. Josef Bonello jippreżenta ġimgħa b'ġimgħa fl-4:30, imbagħad il-programm Nitfa' Vuċi għall-annimali kuljum fis-6:10 ta' filgħaxija ma' Alteja Galja. Wara l-aħbarijiet ta' 6 Charlene Buttigieg Farrugia tkun magħkom bil-programm 5 minuti u eżatt wara fis-6:10 ta' filgħaxija Robert Cremona jirritorna bil-programm ta' diskussjoni u ġrajiet kurrenti Net Live. Wara l-bulettin tal-aħbarijiet ta' 7:30 ta' filgħaxija Dylan Brignano se jippreżenta Tlaqna għax-xogħol. Jirritorna anka l-programm Profili ta' James Aronellul kull nhar ta' tlieta fit-8:30 ta' filgħaxija u Spotlight ippreżentat minn Trevor De Giorgio fit-8:30 ta' filgħaxija kull nhar ta' erba'. Il-programm magħkom tal-Eja Hogg jitwassal it-tlieta fid-9:30 ta' filgħaxija. Il-ġimgħa programm ġdid bl-isem ta' Il-Vjaġġ Sattiċ bi preżentazzjoni ta' Lisa Spiteri fl-4:30 ta' wara nofsinhar. Flusek, ippreżentat minn Nicolette Magri Cremona, iżomm il-ħin solitu tiegħu fit-8:15 ta' filgħaxija u wara il-programm ta' diskussjoni ta' Dione Borċ Opinjoni fid-9:15 ta' filgħaxija. Jispikkaw ukoll programmi oħrajn bħal Meander Arti u Kultura kull nhar ta' tnejn fid-9:30 ta' filgħaxija bi preżentazzjoni ta' Mariella Pisani Bencini. U l-programm fil-ħemda kull nhar ta' erba' fid-9:30 ta' filgħaxija ippreżentat minn Marcella Busittil. Il-Vuċi tal-Annimali se jitwassal ukoll is-Sibt wara l-aħbarijiet ta' 7:30 ta' filgħaxija u l-ħadd b'diskussjoni fis-6:30 ta' filgħaxija. Din is-sena Net Television se jkun qed joffri wkoll programmi ta' tisjir għall-familja kollha fosthom Jekk Joġobkom kull nhar ta' Sibt fis-6 u 5 ta' filgħaxija u Gluten Free kull nhar ta' Ħadd fit-8:15 ta' filgħaxija. Imbagħad kull nhar ta' tnejn il-programm Jinint flimkien ma' Franceska Briffa. Il-Ħadd jitwasslu diversi programmi fosthom il-programm Analiżi, Sport Extra ppreżentat minn Charles Kamenzuli fil-5:10 ta' wara nofsinhar mill-Ispiżerija tad-Dar ma' Antonella Grima fis-6 u 5 ta' filgħaxija. U l-programm Replay il-Ħadd fid-9 ta' filgħaxija, għalkemm Chris Mikallef se jżomm l-appuntament tiegħu b'Replay Preview il-Ħadd stess qabel l-aħbarijiet u Replay Live Score il-ħamis fid-9:30 ta' filgħaxija. Fuq kollox hija skeda li toffri produzzjonijiet ta' drama bħal Frifet kull nhar ta' tnejn fit-8:30 ta' filgħaxija fuq 3 faċċati, il-ħamis fit-8:30 ta' filgħaxija u t-tfal jiġu bil-vapuri kull nhar ta' Sibt fit-8:30 ta' filgħaxija. Intant Net FM ukoll għandu skeda mimlija. Indrija Tart iżomm l-appuntament mas-semmija kull filgħodu bil-programm Bonġunet matul il-ġimgħa. Christine Haber flimkien ma' Eileen Montezin fit-8:30 ta' filgħodu bi Club 101 u jsegwi il-programm ta' Marbek Spiteri fl-10:30. Imbagħad fl-9 u 20 Dione Borċ jirritorna bil-programm tant popolari Kuntatt fejn is-semmija iċemplu u jaqsmu l-opinjonijiet tagħhom. Fis-9:30 ta' wara nofsinhar il-programm Hysteria flimkien ma' Charles Saliba u wara Stephanie Kirkop fit-3:30 ta' wara nofsinhar bil-programm It's 3:30 on 101. Aktar tard il-programm Feedback flimkien ma' Rodrika Ġus li kuljum ikun segwit minn bosta. Net FM għandu wkoll skeda mimlija għal-weekend bi programmi varji. Is-Sibt programm ġdid ippreżentat minn ta' novella fid-9 ta' filgħodu li se jiffoka fuq temi soċjali. Is-Sibt ukoll fin-nofsija Angela Colero bil-programm Good Vibrations fil-waqt li anka Joe Ketkuti jżomm l-appuntament tiegħu mas-semmija bil-programm tal-Marċi.